Il-Ħadd it-Tajjeb. Illum 3 ta' Settembru, it-22 Ħadd ta' matul is-sena, nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja ta' San Franġisk f'Birkirkara. Imexxi l-quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joe Galjakurmi, flimkien mal-Patrijiet Franġiskani Konventwali. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Semmilkom il-koll minn din il-Knisja ta' San Franġisk li jieħdu ħsiebha l-Patrijiet Franġiskani Konventwali. Nsellem il-komunità hawnhekk ta' reliġjużi, għandi miegħi hawnhekk qed jikkonċelebraw
Patri Paul, kif ukoll Patri Domink, il-Gwardjan li għataw ukoll u ir-reliġjużi kollha. Nirringrazzjahom tal-li qed jilqgħuna hawnhekk f'din il-Knisja iddedikata lis San Franġisk u b'sinifikat speċjali għaliex jum ilu fuq inizjattiva tal-Papa Franġisku kellna il-jum ta' talb għal ħarsien tal-ħolqien. U meta niftakru kemm huwa importanti li aħna nħarsu l-ħolqien, dejjem jiġi f'moħħna San Franġisk u il-messaġġ sabiħ li għandu għalina. Insellem il-daw kollha li qegħdin isegwuna wkoll minn fuq it-television jew social media, nistedinhom biex flimkien niċċelebraw jum il-mulej u biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom l-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jissa kollox, jaffrinna dnubietna u jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla f'glorja ta' smawiet u paċi fnat l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, inberkuk, nadorawk, naduk ġieħ, irroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, sultan tas-sema, Alla missieli tista' kollox. Mulej jibben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ilqa tal-btana. Inti qiegħed fuq il-lemmin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla tal-eżerċti kull ma l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna li mħabba li nismek. Watina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li tajjeb fina u tħarrisunna bit-ħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Qarraqtni mulej u jien tqarraqt, kont taqwa minni u għelibtni. Jien sirt id-daħka ta' kuljum, kulħadd jiddieħek bija. Kull meta niġi nitkellem jien ngħajjat u nxandar, moħqrija u ħsara. Il-kelma tal-mulej saret għalija tajjir u tmaqdir kuljum. U jien qed ma nsemmiħx aktar, ma nitkellimx aktar f'ismu. Iżda f'qalbi hemm bħal nar jaqbad, magħluq f'għadmi. Ejjejt inżommu magħluq ġo fija, ma niflaħx aktar għalih. Il-kelma tal-mulej. Għalik imxennaq jiena mulej Alla tiegħi, flimkien xennaq mulej Alla tiegħi. Alla tiegħi int, lilek f'ħerqan infittex, ruħi bilaċċ għalik imxennaq jiena, bħal art nixfa maħruqa bla ilma, flimkien għalik imxennaq jiena mulej Alla tiegħi. Għalek ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek, għax it-tjieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xuftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Flimkien għalik inxenna mulej Alla tiegħi. Għalek ibirkek tul ħajtek kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek, bħal blikel mill-leħjar li semmen nintela,
u jannilek fommi b'xuftej ferriħa. Flimkien, għalik imxennaq mulej Alla tiegħi. Għax int kont li għajnuna għalija, għaddel ta' ġwejn ħajt nanni bil-ferħ. Miegħek tingħaqad ruħi, int tweżżinni bil-leminija tiegħek. Flimkien, għalik imxennaq jiena mulej Alla tiegħek. Qarim mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Nitlobkom ħuti għal-ħnina talla, offru ġisimkom sagrifiċċju ħaj, qaddis, joġob lill-Alla, jiġifieri l-qima spiritwali tagħkom. Timxux max-xejra ta' din id-dinja, iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' femitkom biex iseħħilkom tarfu x'inhi r-rida talla, x'inhu t-tajjeb li joġbu, x'inhu perfett. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu jagħtikom spiritu ta' erf biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu beda juri lid-dixxipli tiegħu li kien meħtieġ għalih li jmur Ġerusalemm. Isofri ħafna mix-xjugħ u l-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu u jgħidlu Alla ħares mulej, ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Iżda Ġesu dar u qal lil Pietru, itlaq minn qudiemi ja xitan, int tfixkil għalija. Għax m'intix tqis il-ħwejjeġ ta' Alla, imma qiegħed taħsibha ta' bniedem li int. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu, jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isibha. Għax jkun jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu. Jew xi prezz se jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu. Għax bin il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' missieru flimkien mal-anġli tiegħu u mbagħad irott lil kull wieħed skont ma wieħed ikun għamel. Il-kelma tal-mulej. Itlaq minn qudiemi
ja xitan. Dan huwa il-kliem li smajna il-Ġesu jgħid fl-Evanġelju llum u lil min jgħidu. Min kulħadd jgħidu lil Pietru li uriet li jkun il-kap tal-Knisja. Fil-fatt jolqotna dan il-kliem meta propju ftit qabel Ġesu kien qallu inti Pietru u fuq din il-blata jiena nibni knisja tiegħi. Għaliex jgħidlu f'mument minnhom li se jibni knisja fuq din il-blata. U ftit wara jgħidlu itlaq minn qudiemi ja xitan. Ir-raġuni jagħtina Ġesu nnifsu meta jgħidlu int tfixkila lija għax m'intix tara l-ħwejjeġ talla ma qed tirraġuna ta' bniedem li int. Ġesu kien għadu kif qal minn xiex se jgħaddi jispjega lid-dixxipli tiegħu illi se jgħaddi minn ħafna tbatija meta jmur Ġerusalemm ikun miċħud mill-kittieba mix-xjuħ tal-poplu joqtluh u fit-tielet jum iqum. U Pietru sema kollox barra l-aħħar biċċa li se jqum il-mewt għax tant laqtu li Ġesu se jgħaddi minn din is-sofferenza u jgħidlu ma jkun qatt. U għalhekk Ġesu jgħidlu itla minn qudiemi għax-xitan illa li Ġesu kellu jgħaddi minn dan, kellu jgħaddi minn din it-tbatija biex jifdi lill-umanità. Daka kien li kellu jagħmel u li rrid jagħmel u għalhekk min jiżvijah minn din ikun qiegħed tfixkil, jagħmillu tfixkil. Meta qallu hekk il-Pietru ma qallux hekk biex jinsultah, imma biex jgħallmu. U fil-fatt innutaw kif Pietru jgħidha darb'oħra din ma jkun qatt l-istess kliem. Jgħidha darb'oħra fl-aħħar ċena meta Ġesu jinżel biex jaħsel saqajn id-dixxipli tiegħu u kif jiġi fuq jgħidlu ma jkun qatt. U hemmhekk ukoll Ġesu jispjegalu kemm importanti illi jagħmel dan il għaliex hemmhekk qed juri l-għotja tiegħu għall-fidwa tal-umanità b'servizz lejn kulħadd. Naturalment, il-Vanġelu jurina wkoll kif Ġesu lid-dixxipli ma qalilhomx biss minn xi se jgħaddi imma wkoll minn xi jridu jgħaddu huma jekk iridu jkunu dixxipli tiegħu. U jgħid min irid jimxi warajja għandu jiċħad lilu nnifsu jerfa' salibu u jimxi warajja. Qed jgħid Ġesu lid-dixxipli li kellhom jgħaddu minn tbatija huma wkoll biex ikunu dixxipli tiegħu kif fil-fatt għamlu. Nafu wara li qam il-mewt u niżel fuqhom l-Ispiritu Santu dawn id-dixxipli marru jħabbru l-Evanġelju m'għaddew minn ħafna sofferenza u ħafna minnhom minn l-apostli spiċċaw martri. Il-kelma li għal Ġesu lid-dixxipli tiegħu jgħidha lilna wkoll illum. Jgħidilna min irid jiġi warajja għandu jiċħad lilu nnifsu jerfa' salibu u jimxi warajja. U għalhekk tajjeb nistaqsu aħna meta nisimgħu dal-kliem ta' Ġesu xi jfisser għall-ħajja tagħna llum. Jgħid Ġesu jiċħad lilu nnifsu, x'jiġifieri tiċħad lilek innifsek? Jiġifieri inti dak li tħoss ma tħallihx jikkmandak u jmexxik. U dak li jiġi f'rasek ma tħallihx
imexxiku. Imma taraf tagħżel it-tajjeb mill-ħażin. Kemm importanti dan ngħidu aħna pereżempju fil-kliem tagħna. Kultant ikun hemm min jgħidlek jien hekk magħmul, jitilgħuli u ngħid ħafna xorti. Dik hija ċaħda tagħna nfusna li aħna mhux għax il-kliem jiġina f'ħalqna ngħiduh. Meta ngħidu l-kliem ħażin li huwa ħażin, Ġesu mhux biss qed jarana imma qed jisma'na. U jekk nagħmluha ta' bravi, nitkellmu ħażin biex nagħmluha ta' bravi, Ġesu jisma'na. L-istess jekk aħna nħossu ir-rabja fina jew lejra fina, jekk inħallu dawn jikkmandawna, nimxu fi triq ħażina. Aħu Ġesu qed jgħid li aħna hemm bżonn niġħdu lilna nfusna dak li hu ħażin fina biex ma nħalluhx imexxina u f'ħajjitna. Imbagħad Ġesu jgħid ukoll min irid jiġi warajja għandu jerfa' salibu. U xi tfisser terfa' s-salib? Is-salib jista' jkun il-mart jew l-anzjanità. Jista' jkun is-salib il-paċenzja li trid tieħu b'ħaddieħor u ħaddieħor jieħu bik. Jista' jkun is-salib id-dbatija li tgħaddi minnha għax tipprova tkun fidil lejn Ġesu u jirredikolawk jew jagħmlu lek ħsara. Is-salib huwa dejjem preżenti fil-ħajja tagħna. Imma rridu noqogħdu ħafna attenti li narfu is-salib x'inhu, liema hu verament is-salib tagħna. U nitolbu l-Mulej biex jigwidana f'dan. Hu pereżempju min qiegħed isofri ibati minħabba vjolenza domestika. Jiġifieri d-dar qiegħed jew jaqla swat, jew abbuż. Forsi jkun hemm min jgħidlek dan hu s-salib tiegħi. Le, mhux dak is-salib. Int m'għandikx tkun vittma ta' vjolenza domestika. Għandek salib, imma s-salib hu dak li trid tagħmel, il-ħidma li trid tagħmel kultant bid-dbatija biex toħroġ mis-sitwazzjoni ta' abbuż, biex ma tibqax vittma ta' vjolenza domestika. Dak hu s-salib tiegħek. Jew kien hemm min jgħidlek jiena responsabbli tan-nies. U inti taf li għandek in-nies li inti responsabbli tagħhom li mdaħlin fi prattiċi ta' frodi u ta' korruzzjoni. U tgħid dan is-salib li għandi? Le. Is-salib li għandek huwa li tuħu l-passi, l-miżuri biex issir ġustizzja u biex ma tħalli l-ħadd jagħmel dawn il-prattiċi ħżiena. Irridu għalhekk noqogħdu attenti, is-salib hu ħafna drabi dak li rridu nagħmlu, mhux dak li rridu naċċettaw meta hemm il-ħażin, dak li rridu nagħmlu biex nelbu l-ħażin. Dak hu s-salib tagħna, dik id-dbatija tagħna, imma dan jitlob minna Ġesu biex inkunu tassew dixxipli tiegħu. Jew nitolbu l-Mulej illum din il-quddiesa, nitolbuh li nieħdu bis-serjetà dan il-kliem tiegħu bħala dixxipli tiegħu, jiġifieri li aħna niġħdu lilna nfusna, nerfgħu is-salib tagħna u nimxu warajh. Nitolbuh li hu jdawwalna dejjem li mhu s-salib li rridu nerfgħu biex aħna nkunu tassew dixxipli li nimxu wara Ġesu b'ħafna imħabba u ġenerożità.
Sa flimkien namlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnissen minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu mitu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn il-wiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej minn Missier u mill-Liben li huma qiegħu weġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nisqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-nwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew issa nrisqu it-talbiet tagħna lil Alla u nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Għamil mulej aħna nkunu tassew dixxipli tiegħek li lesti niġdu lil nfusna nerfgħu is-salib tagħna u nimxu warajk nitolbu. Nitolbuk mulej għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm dawk li qegħdin f'Malta kif ukoll dawk għall-kura barra minn Malta, nitolbuk biex isibu l-għajnuna li jeħtieġu fil-mar tagħhom nitolbu. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem infittxu li nħarsu il-ħolqien li inti tajtunna bħala don tiegħek nitolbu. Tolbu għal Papa Franġisku fil-żjara pastorali li qed jagħmel fil-Mongolja, nitolbu biex din iż-żjara tiegħu hemmhekk tħalli ħafna ġid nitolbu. Nitolbu għal patrijiet Franġiskani konventwali li jmexxu hawnhekk din il-Knisja biex il-mulej jkompli jgħinhom ħalli jgħixu dedikazzjoni sħiħa b'ġenerożità il-vokazzjoni tagħhom u jkun hemm aktar nies ukoll aktar żgħażagħ li jissieħbu magħhom f'din il-ħajja reliġjuża nitolbu. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment ukoll f'dawn l-aħħar jiem biex int mulej tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Iħares mid-deni tal
عروف ما هو جويد ريدني مسلوب ده قبلا تبا تبا بتنوب علمنا ينهبوا السلطان ده القلوب يورينا كيف نقدو المعلم محبوب عالكم يموت مورب روحه يعطينا دمه يصفينا يقدس يرفينا أشخابنا الأخر يشين علينا أقدرت يخلق بتاما يملينا Itolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Din l-offerta qaddisa mulej jagħtina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sakrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristus Jidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristus Jidna u bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim. Bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna. U wara li bil-qawmien tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem bit-tluq tiegħu fil-lemin tiegħek missier fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha ntennulek l-inu ta' tifħir u ngħidu bla għeda qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Isma' tal-art hija l-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli fil-għolid. Jirek ġej fil-sem mulej. Osanna fil-għoli fil-għolid. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sienata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kon minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla il-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, u
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek, ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisk, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof ċelebrant Joe li jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. افتكر ukoll f'ħubna nraqdu bit-tama tal-qawmin, iftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek, ħena li narkoni tolbuk, għatina wkoll il-wirt ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqassam Alla Marija, mal-Rusaħħa San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom impawru kun sebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jiena flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti f'ismawiet jitqaddes ismek, tiġi santna, ikun li trid inti fis-sema. Obsatek tina għafrinna t-tibita ma Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muri Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għenna lina. ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għenna lina. ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi id-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saħħ tiegħek, iżda niskelma waħda u tkun minn fejn. Sem ta' Kristu ħaresni għall-ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu jħarsuni għal ħajja ta' dejjem.
nitolbu. Issa li rċevejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema nitolbuk biex f'dil-ikla ta' mħabba twetta l-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek fħutna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lill-Alla. Rajta ruħi rej, kontroll ta' ħajt inti, kull fejn tmexxini jint, warajk liġi. Kull ma jint nissint, li nisma jiena zint, kull fejn taħodni jint jilimmu. Jekk fil-għad fil-kwit taħodni, jew lejn il-ma jgħerku, orajk ta' ruħi dejjem dejja tkun. Jekk qudiemi tfetx muntanja, jew xi wied font tumudlam, orajk ta' Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum minn din il-Knisja dedikata lil San Franġisk f'Birkirkara. Fl-1941 il-Patrijiet Franġiskani Konventwali fetħu kappella żgħira fit-triq viċin l-Imsida biex jieħdu ħsieb ir-refuġjati li marru joqogħdu hemm. Fl-1953 bdew jibnu l-Knisja tagħhom u din ġiet dedikata fl-1963. Mal-Knisja nsibu l-kunvent u l-kulleġġ għall-istudenti tal-ordni kif ukoll dar Rivotorto u ċ-ċentru Emmaus. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.